Merħba ħbiba 18 il-programm f'sensiela ta' 49 programm għaliex qed noddu l-Omer qed noddu 49 jum sakemm naslu għal festa ta' Pentekoste kif aħna fil-fatt kmandati nagħmlu fil-ktieb tal-Levitiku. Festa illi naraw l-apostli wkoll jiċċelebrawha u nafu li kien propju dakinhar illi intlob l-Spiritu Santu fil-festa ta' Pentekoste, imma aktar minn hekk naraw ukoll anke lil Pawlu l-Apostlu. Ħafna snin wara li Jexua tela s-sema, qed jgħidilna f'waħda mill-litri tiegħu li jeħtieġu jitlaq minn fejn kien ħalli jkun imur Ġerusalemm biex jiċċelebra il-festa li kienet ġejja, il-festa ta' Pentekoste. Allora da jurina li ħafna wara il-mewt ta' Jexua, l-Apostlu u d-disċipli kienu għadhom qed jiċċelebraw din il-festa, festa li qatt ma wafqet milli tiġi ċċelebrata, anzi huwa kmandament li niċċelebrawha minn ġenerazzjoni għal l-oħra. Ejja ħanaddu għall-iskrittura tal-lum, ftakru li qed intellaw skrittura kuljum u narblu ftit sabiex nikbru u nimmaturaw fil-fidi tagħna. L-iskrittura li għażilt illum ħanoħodha mill-ktieb ta' Tieni Slaten, it-Tieni Slaten kapitlu 13 vers 15. U issa ġibuli minn idoq l-arpa. Kif kien id-daqqaq idoq l-arpa, ġara li niżlet id il-mulej fuq Eliżew. U dan qal, dan jgħid il-mulej, għamel f'dan il-wiet ġwiebi fuq ġwiebi. Għax dan jgħid il-mulej, ma tarawx riħ u ma tarawx xita, imma dan il-wiet ifur bl-ilma. U tixorbu intom u l-imrieħel u l-bejjem tagħkom. Tletti flus interessanti ħafna, hemm ħafna xi tgħid fuqhom, anke suġġetti varji fil-fatt. Wieħed minnhom huwa l-importanza tal-qima u t-tifħir tal-worship bil-kant tas-salmi u kant spiritwali. U qed naraw id-daqq tal-istrumenti fil-fatt hawnhekk qed naraw illi kien waqt li d-daqqa kien qed idoq l-arpa illi niżlet id il-mulej fuq Eliżew. Nafu wkoll mill-Bibja stess meta ir-re Sawl kien ikun iddisprat u kienu jġibulu lil David li kien għadu tfajjel kien idoqlu l-arpa u waqt li David qed idoq l-arpa kien ir-re Sawlu kien jikkalma, kien jgħaddilu. U dana kollu jurina kemm hija importanti li nfaħru l-Alla bil-mużika. Għal dawk li jafuni jiena tafu li minn meta kelli xi 15-il sena ndoq il-kitarra, għamilt karriera twila anke naħdem bħala mużiċist ndoq il-kitarra u nkanta ma' bands differenti. U illum mexxej ta' komunità xorta għad minn doq, xorta għad minn kanta immexxi il-qima u t-tifħir lejn Alla il-Missier. Nemmen, verament nemmen li il-mużika titlaq qudiem it-tron u Alla jberikna, meta nfaħruh bil-mużika. Xi ħaġa li jiena nemmen fiha għaldaqstant inħeġġiġkom ħbib tiegħi li meta tkantaw in-nijiet salmi u kanta tifħir, mhux tkantawhom għax tafuhom bl-amment, imma fissru dak li qed kantaw. Meta intom tfissru, meta temnu dak li verament qed kantaw, jekk int qed kanta li Alla fejqek, mhux tiddubita, tittemmen li Alla fejqek. U hemmhekk tirċievi l-ferqan tiegħek. Imma il-messaġġ illum mhuwiex propju fuq il-qima u t-tifħir bil-kant. Imma ħanitkellem fuq xi ħaġa differenti. Ħanitkellem fuq dana il-wiet vojt li qed nitkellmu fuq huwa li Alla qed jgħid l-Eliżew biex jgħid lin-nies ħafru f'dan il-wiet niexef, wiet bla ilma, ħafru fih il-ġwiebi, il-bjar, postijiet fejn jaqa' l-ilma. U l-affarijiet qedaw, jekk dan il-wiet m'hawnx ilma fih, jekk mhijiex tagħmel xi għalfejn il-mulej qed jgħidilna ħafru il-bjar. Hija interessanti li ġdija ċirkostanza li ħafna jsibu ruħhom fiha matul il-ħajja. Kollha ngħaddu minn xi ħaġa, kollha insibu wiċċna ma' xi ċirkostanzi u sitwazzjonijiet, kollha jekk mhux personali għandna xi ħadd qrib tagħna li forsi jkun għaddej minn xi
nuqqas ta' saħħa kbira. U huwa propju f'daw iż-żminijiet illi Alla qed jgħidilna mhux taqtaw qalbkom. Meta inti għaddej minn ċirkostanza, meta inti għaddej minn sitwazzjoni, għandek wiet f'qalbek, wiet niexef, ma feħx ilma. U Alla qed jgħidilna mhux taqta' qalbek, imma kompli ħaffer. Ħaffer għal meta jiġi l-ilma. U qed jgħidilna tħarsux il fuq. Tistennewx ir-rieħ ġej ir-rieħ tagħmel ġej l-ilma. Tħarsux lejn is-sema u taraw isħab, ara. Alright, se tagħmel xita ġej xita għax hemm misħab. Alla qed jgħidilna le. L-ilma li Alla jibgħat m'għandekx għalfejn kien hemm misħab. Il-wiet jintela, l-ġwiebi jintlew, il-bjar jintlew, il-wiet ifur bl-ilma, anke jekk ma jkunx hemm sħaba fis-sema. U din hija l-fidi li aħna għandu ikollna f'daw iċ-ċirkostanzi li ngħaddu fihom fil-ħajja tagħna. Rakkont ieħor simili ta' dan insibuh fil-ktieb ta' Ġeremija. Ġeremija l-profeta fejn naqraw illi meta kien ser jittieħed għall-eżilju, qabel talaq xtara biċ-ċart ġewwa Iżrael. Araw Ġeremija 32 vers 13. Ordnajt lil Baruk qudiemhom u għatlu, dan jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael, ħu dawn il-kitbiet, dan il-kuntratt ta' xiri, il-kopja siġillata u l-kopja miftuħa. U għedhom f'ġarra tal-fuħħar biex jiqpaw sħaħ għal ħafna żmien. Għax dan jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael, għad jerġgħu jinxtraw djar, raba u oqsma ta' dwili f'dan il-pajjiż. U allura waqt qed naraw il-Ġeremija li huwa profeta u li qed iħabbar qed jgħidilhom isma' minħabba li intom ksirtu t-Tora, minħabba li intom x'timxu mal-kelma t'Alla, ġej l-għadu u ser joħodna fl-eżilju. Jaf li kien wieħed minnhom, wieħed mill-poplu, ma jfissirx li kien wieħed mill-li qed jikser it-Tora, kien wieħed mill-poplu jaf li mal-poplu kien ser jittieħed fl-eżilju. Imma xorta qabel tara fl-eżilju x'għamel? Xtara biċ-ċart ġewwa Iżrael. Illa għaliex il-fidi li għandu Ġeremija falla hija sħiħa, hija soda. Għaliex għax Alla qallu xtieħed il-biċ-ċart, għax għad jiġi żmien meta hawnhekk jerġgħu jinbnew id-djar, għad jiġi żmien meta f'din l-art terġgħu tibdew tiżraw id-dwieli. Ġeremija għalkemm ser jittieħed fl-eżilju ma jafx se jiġri minnu, da se tamiet fl-eżilju. Immut tama falla, l-fidi tiegħu kienet falla. Allura x'għamel? Ma xtara din biċ-ċart, għaliex kien jaf li xi darba ser jiġi lura u jew jibni fuqha jew biħħa ma kien se jagħmel il-profitt minn fuq din l-art. Jekk le, Alla qas kellu fejn jgħix fuq din l-art biċ-ċart li jista' jsejħ tiegħu. Imma bil-fidi. Jaf li sejjer fl-eżilju ma jafx ser sir minnu imma Alla qallu xtriha u Alla stand. Ek, għamel. U din hija l-fidi li aħna kollha għandu ikollna ġewwa fina. Anke xi stess qalilna, mberkin dawk li jagħmlu mingħajr ma jaraw. F'kelma waħda fi ftit kliem diġà bħalma diġà spjegajt Alla qed jgħid isma' m'hemmx għalfejn nibgħat l-isħab jien biex nagħmel ix-xita u nimla l-bjar u nfawwar anke l-wied. Issa minn fejn jiġi l-ilma dika Alla jaf. Imma leħ xejn mu impossibbli, ma qed jgħidilna toqgħodux tħarsu lejn ir-rieħ, toqgħodux tħarsu lejn ix-xita. Meta għaddejjin minn ċirkostanzi u meta għaddejjin minn problemi fil-ħajja u sitwazzjonijiet, ejja ħallina f'daw falla li hu jista' jfejjaqna. Għalhekk aħna nsejħulu Alla Rafa, dak li jfejjaq. Dak li joħroġna mis-sitwazzjonijiet, dak li joħroġna mill-ċirkostanzi, jirranġalna t-triq tagħna li għandna qudiemna. Imma jrid ikollna l-fidi. F'kelma waħda, meta għaddej minn dak ċirkostanzi, meta għaddej minn dal problemi, għandna wied ġo qalbna. U f'dak il-wied, mhux nippruvaw nordmuh b'affarijiet oħra biex forsi jintela, ejja nkomplu nħaffru ġo fih dal-wied. Ħalli meta Alla jibgħat l-ilma tiegħu, dak l-ilma jkollu fejn jiġi storjat, fejn jiġi merfuħ. X'inhu l-ilma li Alla jibgħat? Il-kelma tiegħu. U hawnhekk fejn tikber il-fidi. Tikber il-fidi f'Alla, tikber il-maturità fil-kelma t'Alla, tikber il-maturità fil-fidi tagħna lejn Alla meta naqraw il-kelma t'Alla. L-Apostlu Pawlu jgħidilna li mingħajr din il-fida ħadd ma jista' jsalva. Imma l-fidi
jedinna l-Apostlu Pawlu tiġi bi smieħ u smieħ tal-kelma talla. Il-kelma talla irridu naqraw. Il-kelma talla illi fil-Bibja kolħadd jaf illi hija simbolika tal-ilma. L-ilma jippreżenta fil-Bibja il-kelma ta' Alla. U għal daqstant jekk inti tittimla dak il-wiet li għandek f'qalbek, tittaqra l-kelma talla sabiex dak il-wiet jintela bl-ilma jfur jirġi bda jħaddar jirġi jħol ħajja. Għalhekk huwa importanti li naċċettaw li Jexua bħala s-sit u s-salvatur tagħna fil-ħajja. Illa li x'mingħajru m'hemmx salvazzjoni. Għaliex? Għax Jexua huwa l-kelma talla. Jexua huwa dak l-ilma ħaj. Għalhekk għalin nimxu warajja, jekk inti tittimxu wara Jexua, tittimxu wara it-Torax. Jexua huwa t-Tora li hija l-kelma talla, li hija l-ilma li għandna bżonn biex ngħixu. Araw, għalinna Jexua stess fil-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 7, vers 37. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Jexua għam jgħid bleħenoli. Hawnhekk Jexua qed jiċċelebra fest oħra illi aħna tal-komunità Malta-Mistjanika niċċelebraw kull sena li niduru l-festa tat-Tabernakli jew il-festa ta' Sukkot. Fest oħra li iva ħbib tiegħi għandna istruzzjonijiet, Alla tagħna istruzzjonijiet, Alla kmandana nieqpaw nosservawha minn ġenerazzjoni għall-oħra ma taqafx. L-ebda bniedem ħadd m'għandu l-awtorità, ħadd m'għandu dritt jgħid li daw il-festi llum m'għandniex għalfejn aktar niċċelebrawhom. Min qed jagħmel hekk qed jiġi kontra l-kelma talla. Jekk qed tisimgħu nies jgħidulkom hekk aħarbu minn dawn il-postijiet. Għax il-kelma talla ma tinbidel qatt. Dak li għalilna niċċelebraw minn ġenerazzjoni għall-oħra hekk irridu nibqgħu nagħmlu. Ejja naraw x'qal Jexua. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Jexua qam bleħenoli jgħid, min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tajt l-Iskrittura min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Mela meta inti temmen f'Jexua, ma mhux biss temmen f'Jexua, ma tistudja l-kelma talla, għax jekk inti temmen f'Jexua ma tafx il-kelma talla x'qed tgħid, ma tistax timxi wara Jexua. Għalmi qed jisma' l-programm l-ewwel darba Jexua huwa Ġesu, l-istess kelma. Ġesu hija bil-Malti, Jexua huwa ismu kif insibuh fil-Bibja bil-lingwa Ebrajka Jexua. U Jexua qed jgħidilna jien dak l-ilma li tidu tixorbu minni tidu tieħdu. U mhux tal-li kemm l-ewwel bjar qed jgħidilna ifur il-wiet li għandkom f'qalbkom u minn ġo fikom joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Għaldaqstant ħabib tiegħi, jekk inti għaddej minn dawn iċ-ċirkostanzi ħżien, jekk inti għandek xi sitwazzjonijiet f'ħajtek li qed iżommuk milli timxi l-mixja, jekk inti forsi għandek xi kondizzjoni f'ġismek, taqtax qalbek. Tistaqsix fejn hu Alla. Fittex l-Alla fil-kelma tiegħu, iftaħ il-kelma tiegħu. Hemmhekk ħassibu. U dik il-kelma li hija ilma ħatfur fil-wiet li għandek f'qalbek. U dak il-wiet jerġa' jibda jħaddar, dak il-wiet jerġa' jibda jkun hemm il-ħajja fih. Ejja ħana li nagħlqu dan il-programm b'talba qasira bħas-soltu Mister Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna. Kreatur tal-Univers, nirringrazzjawk mulej illi inti dak l-ilma li għandna bżonn. Nirringrazzjawk li tajtna dak l-ilma li għandna bżonn Mister Qaddis, anke jekk ma narawx. Iva mulej, ma narawx imma nemmnu li dak l-ilma illum qiegħed ġo qalbna. U nirringrazzjawk mulej tal-ħajja li għandna f'qalbna, tal-ferħ, il-paċi u s-serenità li l-kelma tiegħek, l-ilma tiegħek iġib ġewwa fina mulej. Mister Qaddis nitolbuk sabiex tkompli tmexxina f'dina il-kelma, kompli mlina bl-ilma tiegħek, fawar il-qalb mulej b'dak l-ilma li tant għandna bżonn u li meta nixorbu minnu ma jerġax jaqbadna iktar Mister Qaddis. Mulej nollu l-ismek il-fuq illa li inti dak li s-sostnina, inti dak li t-tina li għanna bżon, fisem ibnek Jexua il-Messija s-sit u s-Salvatur tagħna resqulek din it-talba u d-Dimitron għal-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programmi oħra għada ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.